Qed jittieħed b'serjetà kbira l-każ ta' tifel ta' 4 snin li miet fl-isptar Mater Dei nhar il-Ħadd wara li ddaħħal b'urġenza minħabba meninġite. Tobba u infermiera spiċċaw jibku mal-qraba ta' dan it-tifel e kif is-sorsi tagħna f'Mater Dei fissrulna li dawn kienu xeni diffiċli ħafna biex xi ħadd jiddeskrivihom fil-mument meta waqfet għal kollox tħabbat il-qalb ta' dan it-tifel li fil-jiem li ġejjin kien se jagħlaq 5 snin. Net News tkellem ma' persuni li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa li spjegawna li f'dan il-każ partikolari it-tip ta' meninġite ma tittieħidx u għalhekk m'hemmx lok ta' allarm. Fl-aħħar sigħat uffiċjali tad-Dipartiment għall-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mard marru fl-iskola fejn kien jattendi dan it-tifel bl-iskop li jinformaw l-itfal u l-ġenituri l-oħra dwar din il-marda. F'dawn il-każijiet aħna nafu li hemm sitwazzjonijiet fejn inti tista' tagħti ċertu trattament, hemm sitwazzjonijiet li sfortunatament ma tistax tagħti trattament għaliex ma jkunx hemm u ma jkunx hemm bżonn. Allura f'każ bħal dan aħna nkunu għamilna jgħal kellimna lill-ġenituri ta' dawk it-tfal li huma f'kuntatt dirett ma' t-tifel, ħalli jekk huma l-ġenituri jkunu marfin, ħalli jekk hemm xi sintomi jiġu pikjati mill-ewwel. Però tajjeb ngħidu wkoll li f'dan il-każ m'hemmx każ ta' allarm. Għaliex ir-riskju li persuna jittieħed minnu minn persuna oħra huwa baxx ħafna. Snet News tkellem mat-tabib Marion Rizzonawdi li jispjega aħjar x'inhi l-meninġite. Il-meninġitis hija viral infection jew bacterial infection. L-ar li hemm hija l-bacterial infection li dik tittieħed, però x'jiġri. Aħna għandna l-mikrobi tal-meninġitis f'ħalqna kulħadd għandu meta l-ġisem jinżillu l-immunity tiegħu għax ikun marat xi ħaġa oħra, il-ġisem ma setax jikkombatti u jżomma inċekk il-mikrobu tal-meningitis, allura hi tikber għax hemm ħadd minn jiġġilda minn jara kif hi qed taħdem u toħroġ il-meningitis. Issa, dak qed nitkellmu fuq bakterju. Fid-dawl ta' dan huwa jenfasizza fuq il-bżonn tal-prevenzjoni. Jekk hemm xi ħadd ma jiflaħx u għandu xandu għanka influenza normali, jilbes maskra, kemm jista' jkun naħslu dejna għaw dizinfettati għatta posta u naħslu dejna bihom, anka il-marid meta juża t-tixju biex jinnadda f'imnieħru, it-tixju jagħmilha ġo borża u jalaqa u anka wkoll jaħsel idejn, finanka min jidur bil-pazjent. Illum il-ġurnata xjenza medika żviluppat tant li għandna ħafna tal-qimiet għall-meninġite li jibdew minn meta jkunu tfal sażgħażagħ. Madankollu bħal f'kull każ ieħor, il-prevenzjoni hija aktar importanti mill-kura u jibqa' l-appell li min ikun f'dubju ifittex parir mediku.